Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Wieħed u 90% ta' ċittadini Maltin qalu s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom hija tajba. Din hija l-akbar rata minn fost in-nies ta' 27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn stħarriġ tal-Eurobarometru li sar fix-xhur ta' Jannar u Frar u li fih ħaddu sehem aktar minn 26,000 persuna. Din ir-rata hija ferm ogħla mir-rata tal-medja tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea li hija ta' 69%. Din tfisser differenza ta' 22%. F'dan l-Eurobarometru ħareġ li l-Maltin huma l-aktar ċittadini minn fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea li jemmnu li f'din is-sena li ġejja se jkunu f'sitwazzjoni finanzjarja aħjar. Fil-fatt 39% tal-Maltin wiġbu hekk, dan ifisser id-doppju tal-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li hija biss ta' 17%. Minn dan l-Eurobarometru ħareġ ukoll li l-Maltin huma l-aktar ċittadini minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea li jafdaw lill-Gvern. Dan hekk kif kważi żewġ terz tal-Maltin qalu li għandhom fiduċja fil-Gvern. Hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna tisboqsow ir-rata tal-medja tal-pajjiżi Ewropej hekk kif din hija ta' 32%. B'hekk id-differenza hija kważi d-doppju ta' 31%. Dan fil-waqt li l-fiduċja tal-Maltin fil-Pulizija hija ta' 70%. Waqt li l-fiduċja fil-medja naqset b'5% meta mqabbel mal-Eurobarometru li sar fis-sajf li għadda. Minn dan l-Eurobarometru ħareġ ukoll li s-sistema tas-saħħa f'pajjiżna hija fost l-aktar fdata fl-Unjoni Ewropea hekk kif għandha rata ta' 91%. Dan fil-waqt li 93% tal-Maltin qalu li kienu sodisfatti bil-miżuri li ħal-Gvern waqt il-pandemija. Ħareġ ukoll li l-fiduċja tal-Maltin fil-Parlament Ewropew naqset b'10% meta mqabbel mal-Eurobarometru li sar fis-sajf li għadda. Minn dan l-Eurobarometru ta' Jannar u Frar ħareġ ukoll li kważi 60% taċ-ċittadini Maltin jemmnu li pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba u huwa l-aktar pajjiż minn fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea li jemmen dan. Hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna tisboqsow il-medja ta' pajjiżi akbar minn Malta u anke il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea.